Il-UHM Voice of the Workers tinsab disappuntata li l-Ministeru tal-Edukazzjoni ħareġ miżuri dwar l-iskejjel mingħajr ma kkonsulta mal-unions kollha involuti. Tant li b'tali miżuri ħoloq inkonvenjent lin numru ta' ħaddiema li għandhom it-tfal. Għaldaqstant il-UHM ħarġet direttiva biex ħaddiema li n-natura tax-xogħol tagħhom ma tippermettix jaħdmu b'teleworking jingħataw dmirijiet alternattivi biex ikunu jistgħu jaħdmu mid-dar. Dan l-arranġament għandu japplika jekk dawn il-ħaddiema għandhom tfal reġistrati f'child care centers, tfal reġistrati fi Club 316 u li huma ta' 12 sena jew inqas, tfal li se jsegwu tagħlim online nhar il-ħamis u l-ġimgħa li ġej, kif ukoll tfal b'diżabilità li huma dipendenti fuq il-ġenituri. Il-Unjoni qalet li din id-direttiva tibqa' fis-seħħ sakemm l-iskejjel li jibqgħu magħluqin u ma tapplikax f'każ li wieħed mill-ġenituri jkun disponibbli li jieħu ħsieb it-tfal. Din id-direttiva ġabet reazzjoni jibsa mill-Kamra tal-Kummerċ illi fi stqarrija qalet li ma jistgħux jittieħdu azzjonijiet unilaterali bħal dawn u qalet li xi ħaġa bħal din ma kinitx mistennija. Fl-istess waqt, iżda, il-Kamra tal-Kummerċ appellat lill-awtoritajiet edukattivi biex jinstabu soluzzjonijiet li jagħmlu sens sakemm jibqgħu fis-seħħ il-miżuri dwar l-iskejjel. L-UHM Voice of the Workers fakret li pajjiżna għandu sptar wieħed għaldaqstant il-miżuri li jittieħdu għandhom ikunu b'tali mod li ma jkunx hemm piż żejjed fuq l-isptar u professjonisti tas-saħħa. Il-Union tifhem li bħalissa impressjoni qawwija fuq l-Uffiċċju tas-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika minħabba d-dewmien fuq l-ittri tal-kwarantina li qed iħallu riperkussjonijiet fuq il-ħaddiema u l-postijiet tax-xogħol. F'dan il-kuntest il-UHM Voice of the Workers qed tagħmel ukoll appell biex il-unions kollha jkunu voluti biex titfassal strateġija għal ġid ta' Malta u Għawdex.